Illum il-ġurnata l-beħ permezz tal-internet f'Malta qed jiżdied brata medja ta' aktar minn 18% fis-sena. Minkejja dan 12% biss tal-intrapriżi f'Malta ibew il-prodotti tagħhom permezz ta' siti fuq l-internet. Għal dan is-Segretarju Parlamentari għall Kompetittività u Tkabbir Ekonomiku José Herrera waqt laqgħa ta' konsultazzjoni dwar l-abbozz tal-Istrateġija Nazzjonali tal-Kummerċ Elettroniku. L-għan prinċipali ta' din l-istrateġija huwa li kemm il-Gvern kif ukoll l-Awtorità Maltija dwar il-komunikazzjoni imexxu l quddiem l-użu tal-kummerċ elettroniku minn negozji Maltin. Is-Segretarju Parlamentari qal li skont studju li għamlet l-Awtorità dwar il-komunikazzjoni jirriżulta li 61% tal-kummerċanti Maltin qalu li ma jbijawx fuq l-internet għax għalihom l-internet mhux il-post ideali fejn jinbih il-prodott tagħhom. U għażiet jgħid li minn issa sa Settembru se jsir proċess ta' konsultazzjoni biex ikunu evalwati l-ideat tal-persuni interessati. Strateġija qsamniha fi tnejn. L-ewwel għamilna l-blueprint tagħha u l-blueprint ħdimniha wkoll fuq pariri ta' nies interessati. Wara li ħriġna l-blueprint se nerġgħu nagħmlu proċess ta' konsultazzjoni u wara dal proċess ta' konsultazzjoni nkunu f'pożizzjoni ngħidu isma' l-istrateġija tal-Gvern hija din, l-iskemi li se noħorġu huma dawn. Intant rappreżentanta mill-Awtorità dwar il-komunikazzjoni Silja Falzon qalet li x-xiri minn fuq l-internet qed iżid il-popolarità tiegħu ma' żmien. Fil-fatt in-nefqa minn fuq siti elettroniċi s-sena l-oħra bbażata fuq l-użu ta' PayPal tlaħħaq is-66 miljun euro.